Is-sena l-oħra, il-professjonisti tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS ħadmu total ta' 20,020 każ u minkejja l-pandemija l-lista ta' stennija fit-tmiem is-sena kienet l-inqas minn bdiet taħdem din il-fondazzjoni. Ħabbar dan il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fil-Parlament waqt weġiba għal mistoqsija parlamentari u spjega li b'kollox hemm biss 738 każ fil-fażi ta' stennija jew inkella 3.7% biss. Dwar dan One News kellem mal-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti. Nogos nirrapporta illi meta wieħed jara il-figuri fuq medda ta' snin għax dik hija trend, isib illi qed tinżidu s-servizzi, qed tinżidu n-nies illi jiġu jfittxu s-servizzi tagħna u n-nies li jkunu referuti għas-servizzi tagħna u l-listi tal-istennija qegħdin innaqsuhom b'mod gradwali. Alfred Grixti spjega wkoll kif dan kollu qed isir fi sfond ta' pandemija li affettwat il-ħidma tal-FSWS tul l-aħħar xhur. Għandna ċerti servizzi tagħna, pereżempju l-home-based therapeutic services, daka it-professjonisti tagħna jmorru fid-djar tan-nies, ovvjament minħabba raġunijiet ta' saħħa ma setax isir. Allura inti wara illi għaddiet l-ewwel fażi u stajna nibdew nirrilaxxaw, instab backlog ta' każijiet li rridu jinħadmu. Tul l-2020 l-akbar numru ta' każijiet li kellha l-FSWS kienet dawk ta' servizz ta' violenza domestika u protezzjoni ta' tfal. Fil-fatt tal dawn is-servizzi l-FSWS irċevit 2321 każ u 2115 każ rispettivament.